Għaddew 5 xhur u nofs minn meta Christopher Sigersma laħaq kap eżekuttiv tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u sa issa f'perjodu twil kważi daqs perjodu ta' probation ta' ħaddim ġdid. L-irwol ta' kummissarju għal ħarsien u l-iżvilupp tal-priġunieri li kien jaqdi Sigersma għadu battal. Dan ikkonfermah huwa nnifsu waqt intervista li saret minn Andrew Azzopardi fuq l-istazzjon 103. Għandek ħin meta se jkun hemm il-Kummissarju Maħtur il-Kummissarju. Sa fejna fien qed jitkellmu xi nies bħalissa jidentifikaw l-aħjar persuna għal-pożizzjoni. Fost l-irwoli tal-Kummissarju għal ħarsien u l-iżvilupp tal-priġunieri u li jippromovi drittijiet tal-priġunieri, jagħmel rakkomandazzjonijiet lil awtoritajiet fuq id-drittijiet tal-priġunieri u jinvestiga kull ilment. Iżda sa issa Byron Camilleri għadu jkaxkar saqaħ u għadu maħa l-ebda azzjoni bil-konsegwenza li batu l-priġunieri. Din mhix l-ewwel darba li l-Ministru għall-Intern evita li jieħu azzjoni fil-fatt fil-każ tal-ex kap eżekuttiv tal-ħabs Robert Brinkaw wara l-instab ħatim il-qorti u ġie kundannat 12 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin li kien qed iġor arma tan-nar mingħajr liċenzja fil-bajja tal-Adira fil-Mellieħa u għeddet diversi persuni kien Brinkaw innifsu li rreżenja mill-kariga u mhux il-Ministru li keċċieħ. Turija ċara li Byron Camilleri baqa' jkaxkar saqaħ u baqa' jiddefendih sal-aħħar dwar l-iksdalli li taħt it-tmexxija tiegħu seħħew 14 mewta fil-ħabs fil-waqt li qiegħed jiġi investigat mill-Ombudsman dwar allegazzjonijiet relatati ma' abbuż fuq l-immigranti, Christopher Sigersma iddefendih. Dalli jagħmel il-ġita attenti. Dalli l-Kurunell Dalli. Jiena naħseb li dal-istess, ma nux qed niftehmu. Dan huwa l-istess Kurunell li l-qorti sabitu ħati li qed jiġi investigat mill-Ombudsman li fil-perjodu fejn kien hemm 14 il-imwiet fosthom diversi minnhom suwiċidi li hemm inkjesti li nxaqgħet ninsaqsi fuq. Tajjeb, jiena naħseb Andrew li kull kap eżekuttiv li kien hemm ġewwa l-ħabs għamel it-tajjeb u għamel dak li huwa anqas tajjeb. Le damel ħażin mhux inqas tajjeb, ħażin għamel. Wara xhur sħaħ ta' appelli lill-Gvern minn għadd kbir ta' entitajiet u persuni intiżi fil-qasam sabiex l-iksdalli jitneħħa mit-tmexxija tal-faċilità korrettiva ta' Kordin, kellu jkun dalli jinnifsu li jwarrab mill-pożizzjoni tiegħu bil-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru responsabbli Byron Camilleri, it-tnejn jibqgħu ċassi quddiem dan kollu. Intant fost dak li l-ħabs wiret minn taħt it-tmexxija tal-Ministru Camilleri u l-iksdalli kienu fatalitajiet. Iżda l-inkjesti li għaddejjin ta' ma dawn l-imwiet għalissa qatt m'għandniex aħbar fejn aktar minn kważi sentejn wara il-ġenituri u l-qraba tagħhom qatt m'għandhomx aħbar ta' x'seta sar aħjar.